Skont id-deputat nazzjonalista Ryan Kallus, il-gvern għandu jimxi fid-direzzjoni tal-enerġija rinnovabbli għaliex il-gass hu wkoll ikkunsidrat bħala aġent li jħammeġ. Fid-dibattitu parlamentari dwar il-Ministeru għall-Enerġija u l-Maniġjar tal-Ilma, Ryan Kallus qal li fil-budget fis-settur tal-enerġija kellna kontinwazzjoni ta' ċertu miżuri l-maġġoranza tagħhom mibdija minn gvern nazzjonalista qabel 2013. Waqal li m'hemm xejn ġdid f'dan il-budget li jista' jaqlana mis-sitwazzjoni li ninsabu fiha meta suppost nilħqu ċertu miri ambjentali meta sal-2050 l-Istati membri kollha tal-Unjoni Ewropea għandhom ikunu climate neutral illi aktar diffiċli li tintlaħaq mill-carbon neutral illi semma il-Prim Ministru. Ryan Kallus tratta wkoll il-korruzzjoni tal-electrogas u qal li bil-korruzzjoni ta' sentejn stajna nkunu nistgħu nħallsu għat-tieni interconnector. Brabta mal-istess tema tkellmu wkoll ex-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija fejn qal illi il-kontijiet tad-dawl u l-ilma jistgħu jorħsu b'50% kieku ma saritx il-korruzzjoni li twettqet f'dan is-settur taħt il-Gvern Laburista. Adrian Delija qal illi dak illi l-pajjiż ifranka minn fuq ix-xiri tal-gass u ż-żejt tal-enerġija ma marx ant il-poplu, iżda ħadu ħaddieħor u insista illi il-poplu qed jinsteraq. Adrian Delija saħaq illi l-pajjiż irid jiddeċiedi jekk hux qed jieħu bis-serjetà d-dikjarazzjoni dwar l-emerġenza fil-klima li ma dikjarazzjoni kienet approvata mill-Parlament. Jeħtieġ li jkun hemm strateġija fit-tul dwar dan u mhux isiru biss inizjattivi bla strateġija. Wasostna li l-Partit Nazzjonalista għandu rrieda li jinstabu soluzzjonijiet biex flimkien jittieħdu l-aħjar deċiżjonijiet.